Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Majoka Spas, Dacia Malta, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Burger King, Ferrara Casa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Myoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Angel Kuxkiri, tafx isek illum. Isek prinċipessa ta' Disney. Xarek hekk, kif inti? Jina, okay. Inta okay? Angel, inti naħseb għandek witch liktar, jew fost liktar witch maħbuba u Malta. Ek taħseb? Jinċerta, mux naħseb. Mara xi ħelwa dal-għodu, you make my day. Għax kulħadd jaf il-ġit li tagħmel int, ovvjament meta ngħid int qed ninkludi wkoll l-Reni, tajjeb, għax kollu ta' Puttino. Li intkom tim u t-tim kollu, però llum ħan ikkonċentraw naqra fuqek Angel. Tajjeb. Tajjeb. Inti mela Puttino twaqqaf fl-2002. Tajjeb. Spiega li naqra il-ġurnata tipika tiegħek fiex int għax naħseb għandek ħajja mimlija u għandek tifel. Iva. Ukoll ta' 12 sena. Spiega li ħajja tipika. Ara, jiena mela Reni u Dr. Calvania bdew Puttino. Sewa jiena ma kontx għadni neżisti, kont għadni pikkolina għadni l-iskola. U bħadġej sentej wara. U ma tkunx taf l-ewwel ħaġa Puttino kemm kien se jikber. U bdejt jisu ftit għax kont insertajt fi xift ma' Reni. Issa nitkellmu kif għażilt l-issir ners u kollox. U issa il-ġurnata tipika tiegħi hija li jiena nqum f'xi l-4:45 filgħodu, nifrepara l-lunch għat-tifel tiegħi, nlesti l-affarijiet kollha li għandi lesti u noħroġ kmieni għax-xogħol. Għalli ma nsibx traffic u anka jkollna dak il-ħin daqsxejn kwiet biex nirrispondu l-emails qabel jibda. U Reni, tmorru passiġġata wkoll ġieli. Ngħidu Rosario. Filgħodu morru qudiesa. U xi kultant niġġieldu. Allura ngħidu f'dal-kwiet qed jinstema' aħna biss. Wow. Imma le, all right, imma fija hekk. Ġifieri l-ħin ta' filgħodu nfittxu ħafna għaliex neħles ħafna mix-xogħol filgħodu. Għaliex imbagħad tkun tista' tikkonċentra fuq in-nies. Jiġifieri tasal. Ix-xogħol f'xi l-5:45 filgħodu. Tasal fil-5:45, tmorru passiġġata tajdu r-Rosario, tiġġieldu xi ftit, tirrispondi l-emails. Eżatt. U ovvjament imbagħad ikollok ġurnata mimlija, u mbagħad terġa' tmur lura u ovvjament nerġa' nibda l-ħajja. Eżatt, ma' tifel, mużew, skola. U tlaħħaq ma' kollox. Tipprova. U in the meantime xorta jibqa' jdoq it-telefon, jidħlu l-email, xorta nipprova. Minn dejjem xtaqt tkun ners. Le, mhux dejjem xtaqt inkun ners. Ma kienx tgħaddili mir-ras li nkun ners. Wow. Iva, xina kont nħobb il-history. Għadek. Għadni nħobb ħafna l-history u xtaqt insir teacher tal-history. Imma mbagħad il-ħajja tieħdok ma' ieħor għaliex meta ġejt biex napplika għal teacher tal-history. Għalluli inti oħra biss applikajtu għal dak li xtaqt jiena għax inti teacher tal-history u sociology kelli. Għalluli inti oħra biss applikajtu, allura mhux se jiftaħ. Il-kors ma fetaħx. Eżatt. U inti spiċċajt. Ma nafx tagħmel bħajti. Tafx ħatamel. Imma mbagħad il-mami kienet nurse. Sewwa wkoll. Imma in the meantime jiena nieżla lura d-dar, iltqajt ma' ħabiba tiegħi. Kombinazzjoni taħseb. Jiena naħseb, ara, il-kombinazzjonijiet fil-ħajja ma jeżistux. Mhux vera. Le, jiena nemmen li kollox kun hemm pjan Alla fih. U għaltli hija miegħi għaltli jiena sejra ners. U
Bort maħħa. Eżatt, bort maħħa ners. Dik kienet toqgħod ma' ġembi. Miskina llum il-ġurnata ħallietna x'kella cancer u ta' 30 years ħallietna. U inti? Imma jiena xorta għadni niftakar. Ħsiba. Ija. Ara naqra kif jiġu l-affarijiet il-persuna li lilek isa qabditek u poġġitek fit-triq tan-nursing. Mela. Li naħseb x'kien jisimha? Anne-Marie. Naħseb Anne-Marie. Għodha ħdej xurxin. Kienet mibawta, mux minn Alla, minn l-anġli kollha. I owe it to her, ġifieri żgur. Għax poġġitek f'dik it-triq u mbagħad kellek tkun int ukoll. Miskina, vera nħossni ħażin. Ħadd ħsieba. M'hemmx tagħmel, dik hija l-ħajja. U da ma kienx ġifier meta tajt nursing, ma kienx kors ta' 4 xhur ejja tlaqna u lesti. U żgur li le. Kors ta' kemmu twil? Il-kors kien 4 snin. U peress li jiena kelli A-levels u ta' fiddi tħaldi degree. Żgur. Kont ġibli napplika l-degree. Imma xħin tħalt fih il-kors kien ibes. U ma jkollokx background ta' sciences, ta' biology, la ta' chemistry xej, speċjalment l-ewwel sentej sa' kemm ingranajt kienet ibsa ħafna. Imma bat irrankajt. U llum il-ġurnata jogħġobni ħafna li llum il-ġurnata kieku kelli nażel nidħol tabib għax jogħġobni ħafna l-mediċina. Terġa' it-tifel. It-tifel jixtieq imur tabib. Kemmu ħelu. U jrid ikompli puttinu. U jrid ikompli fuq puttinu għax jaffaxxinah puttinu. Follows mommy's footsteps, so. Jista' jkun. Le, nixtieq li jkun hemm min ikompli puttinu fil-verità meta nispiċċaw aħna. Qed nippruvaw nraw mużżażagħ ta' speċjalment it-tfal li jkunu għaddej għadhom kif għaddew mill-cancer u huma survivors jiġu fl-activities li jkollna, ġifieri għandna min qegħdin inrawmuhom. Proset. Jiġifieri inti għamilt daw l-4 snin, kellek titlaq il-ħolma tiegħek li ssir teacher tal-history. Illum xorta daqsxejn żgħira teacher għax xi kultant nagħllem ftit lill-università lill-istudenti. Tara. Imma inti anke meta għamilt il-kors tan-nursing, it-teżi tiegħek Iva. Kienet fuq it-tfal morda bil-cancer. Għax inti kien hemm żmien ukoll li kont qed tikkonsidra wkoll tidħol soru. Iva vera, meta kont żgħira kont ngħidilha min irid insir sister. U titla' missjoni. Iva, kont nixtieq nitla' l-missjoni. Dejjem nixtieq naħdem ma' tfal. Jiġifieri inti dejjem kellek din l-imħabba. Jiena tfal jaffaxxinawni, llum il-ġurnata għadna nieħdu pjaċir ta' ġifieri norganizzaw il-parties, l-affarijiet ta' tfal iġennuni. Fil-fatt qabel ma bdejna hekk konna qegħdin niddiskutu tfal mhux tfal u inti għad kemm tixtieq li għext. Iva, fl-antik meta kien ikollhom 7 tfal. Wow. U spiċċajt bujħet jiena. Mhux bujħet, għandek ħafna tfal inti. Mhux tiegħek, imma le nħobbuhom ħafna tfal. U naħseb dawk huma l-highlight tal-ġurnata tagħna. Ġifieri inħoss qalbi tifraħ meta nara tfal. Avvolja ikunu għaddejjin, minn xiex ikunu għaddejjin, xorta iferħuna ħafna. Fil-fatt jiena lek nemmen ħafna veru qegħdin niċċajtaw fuq hawnhekk, imma jiena nemmen ħafna li il-mixja tiegħek kienet dejjem lejn dak li qed tagħmel illum il-ġurnata. X'anki inti meta gradwajt irrakkuntajt li kif batuk Joshi Ward. Tal-irġiel kien dak iż-żmien, imma ġurnata għamilt hemmhekk ta'. Imma kombinazzjoni għamil ġurnata u spiċċa. Jien għadni sal-lum, ġifieri ngħid li Alla jkun preparalek it-triq. Ġifieri, u spiċċajt qalu li jisma' hemm nurse li qiegħda bil-long sick leave u għandna bżonn replacement. Ġo Wonderland. Ġo Wonderland dak iż-żmien, is-sala ta' tfal għax kienu St. Luke's. Jiġifieri għarax ħanuża l-kelma kombinazzjoni, però again, ma nemmnux li daw kienu kombinazzjoni. Ma nemminx li. Inti gradwajt, spiċċaj ġo ward tal-adulti, għamilt ċeba nervi għax ta' tkun ma' tfal u b'kombinazzjoni ċemplulek u għalulek hemm post ġo Wonderland. Iva. U dak il-ħin, kont se ngħidlu bisba orzuri għax minix nemmen. U morġa dis-sala. U minn Wonderland? Spiċċajt ġo Puttinu. Bella kollox. Eżatt. Iltqajt ma' Reni. Konna fl-istess xift fl-imkien. U nara dan ir-raġel li kien ħafna entużjast li jipprova jgħin il-ħaddieħor. Kont nara b'ħafna passjoni biex jgħin in-nies. Kien jidħol f'ħafna trabil.
Għax sakemm aċċettaw il-fatt li inti qed tagħmel xi ħaġa ġdida. Isek qed tibdel il-kultura u ta' kif isiru l-affarijiet normali. Kulħadd ikun irid l-affarijiet ma jinbidlux. Eżatt. Kif jgħidu bl-Ingliż you are shaking the boat. Eżatt. U ma daw l-affarijiet kienu jaġbuni, ġifieri fil-bidu biex issebbaħ il-awards, torganizza l-parties, konna jew jiena forsi xi darba naqtaw xi wish ta' xi tifel. U dawk l-affarijiet hekk kienu fija wkoll, allura mmiċċjajna fuq għal-ħaġa. U naħseb minn hemmhekk bdejna, infatti, bdejt ngħinu fl-affarijiet beda jorganizza l-ewwel maratona tal-futbol għal Putinu u niftakarni wkoll li bdejt ninvolvi ruħi u ftit irrankajna. U llum inna 20 sena naħdmu flimkien. U Reni lilek diskrivik bħala sensittiva ħafna, però pitbull. Lallu ballu. Għajdli għalfej pitbull. Għax pitbull, għal imma sensittiva, charming, imma pitbull, Lera, jiena għal dak li nemmen, right, fighter, nġielet. Ġifieri l-inġustizzja ma nħobba xejn u xin nara l-inġustizzji ninkett ħafna. Issir pitbull. Jekk nista' nagħmel xi ħaġa immur it-triq kollha biex nagħmilha. U għallek ma naħseb li pitbull għax niġilet miegħu ma nħallix jagħmel li jrid. Jista' jkun ukoll. Eżatt, għaliex jiena kollox strutturata u Reni mhux iddixxiplinat fl-affarijiet, allura rajtu l-uffiċċju. Eżatt. U għal xejn, meta joħroġ xi ġimgħa ma jkunx jagħti hemmhekk jiena niżbarazza l-office kollu, naraħ kollox xejn jiġi u jerġa'. Le fil-fatt jiena meta kont ġejt niltaqa' magħkom rajt ħbiberija kbira u rajt ammirazzjoni kbira tiegħek leħ u tiegħu lejk. U dak huwa duo team li vera jaħdem. Kif għattu l-tnejn, għattu li aħna mhux min jidher jew min jirnexxielu, imma li nwasslu l-lanċa fejn għandha tasal. Inti jekk iżomm quddiem għajnejk id-dbatijiet kbar li naraw kuljum, kompletament jekk inti issemmi lilek innifsek jew tiffoka fuqek innifsek, fil-verità tkun qed titlef il-meaning ta' dak li tkun qed tagħmel. Tant naraw dbatijiet kbar, inti x'jibqa' minnek meta tara tifel żgħir, tara l dawk il-ġenituri. Ma tistax tpoġġi lilek innifsek jew toqgħod taħseb f'kemm se nidher jien. Fil-verità, l-importanti li dawk it-tfal, dawk il-pazjenti jkunu qed jieħdu the best. Jiena fil-fatt waħda mill-affarijiet li tlaqt minn hemm naħseb fuqha kif jirnexxielkom tibqgħu daqshekk pożittivi, tibqgħu daqshekk. Ovvjament, imma pereżempju meta ġejt kien hemm tifel għattuli li kien jgħat fl-aħħar momenti ta' ħajtu. U jiena għattima kif jirnexxielkom tmorru tkellmu għax tfal hija kera ħafna l-mewt fuq tfal u l-kanser u l-mart fuq tfal naħseb huwa l-ar mart li tista' tesperjenza. Kif jirnexxielkom, Anġel? Ara, jekk taħseb fuq dik il-parti biss, jiġifieri li jkun hemm parti mit-tfal li ma jagħmluhiex, fil-verità hija titnikket ħafna, imma 85% tal-pazjenti tfal ifiequ. U allura dik hija xi ħaġa li inti tifraħ. Tferħek u anke hija xi ħaġa pożittiva li inti qed tagħmel differenza fil-ħajja ta' daw it-tfal. Però sfortunatament hemm persentaġġ ta' daw it-tfal li ma jagħmluhiex. U ifhimni dawk huma mumenti naħseb li ta' dalma sewda u inti tibda tistaqsi daqsxejn lilek innifsek x'inti tagħmel hawnhekk. U jinġi kultant meta nkunu qed nagħtu l-kima nibda ngħid aħna x'aħna ntuhom il daw it-tfal. Noqogħdu tant attenti x'intuhom jieklu hekk imbagħad fil-verità qed intuhom il-chemotherapy. Biex tippruvaw imma tfejjaqhom 100% u ġifieri l-chemotherapy huwa t-trattament tagħhom.
Imma jgħaddu momenti koroħ fejn inti tibda aħna nemmnu ħafna falla ma nibda ngħidlu isma' inti vera teżisti u jekk għandek toħodhom għal xi ġdid batija kollha qbad toħudhom derenden it-tawwal fimt? Imma xorta nara l-mirakli kuljum isiru u fil-verità eżempju l-aħħar funeral li kellna ta' Francesco, l-ewwel ħaġa rajt Malta kollha hekk tingħaqad mal-familja, s-sapport kbir li jħossu l-familja, li tara l-ġenituri jaċċettawha. Dawk huma mirakli u li tara lilu ħalli d-dinja fil-paċi, aċċetta kien jafu wkoll. Ġifri inti għandek ġuvni ta' 15-il sena li jaċċettaw li jkun jaf u tara tranquillità ġo wiċċu. Jekk ma jkunx hemm Alla jaħdem dak il-ħin, x'ikun? Aħna f'dak il-momentu bla kliem, m'għandekx kliem iżjed, imma nippruvaw li f'dawk il-momenti nissapportjaw lill-familja, tkun hemmhekk tismagħhom, jekk ikun hemm bżonn xi ħaġa, ittijilhom jekk tista' tferraħ it-tifel jew it-tifla f'dawk il-momenti, ittijilhom ukoll. Darba kellna tfajla niftakar u qalt li jiena kelli the time of my life. Altri għax fil-verità qabel daħlet fil-ward, għalt li jiena sirt star, għalt li hawnhekk. Qabel daħlet fil-ward kellha ħajja daqsxejn iżjed ikkumplikata, għalt li u momentu ġifieri fil-verità li tipprova tagħmel kemm tista' għal daw il-tfal u għal daw il-familji. Fl-aħħar mill-aħħar imbagħad jidħol Alla li jipprova isabbar il-ġenituri u l-familja. Għax fil-verità aħna Alla u Puttino. Aħna fil-verità mażulin minn Alla. Għax fil-fatt inti għatli meta jitilqu minnaw, ftit minnhom it-tfal ma jkunux iridu jitilqu daqskemm juħdu pjaċir fil-ward intkom kemm tagħmlu. Jiena li għatli għax aħna it-tfal mela x'intkom fil-Christmas tagħmlu party. Ekku. U ġivera. Iva. Party kbir. Party kbir. U tistiednu l-tfal kollha ta' daw l-aħħar ġifieri kull bnad għandu sa 13, rajt għax ridna nagħmlu għadha għax imbagħad bil-presents u hekk. U jiġu. Iva. U għatli mel taf li ma jiftakrux id-batija. Iva, veru. Ħafna minnhom hekk għandhom esperjenzi pożittivi u dik xi ħaġa li jgħidu l-numa ta' ġifieri mhux jiena tnejda. Li ma kienx tgħaddili mir-rasi li ma jiftakrux, ħafna minnhom, speċjalment ikunu żgħar, eżempju 5, 6, 7, jgħidu li taf li ma niftakarx jiena, jgħidu li ma niftakar xejn ħlief il-parties kemm konna nitqu kemm konna nilagħbu fil-ward u dawk jiftakruhom, jibqgħu jiftakruhom. Hija sabiħa ħafna x'inti ġeneralment aħna mdorrijin. Imdorrijin niftakru iktar jekk ma xar affarijiet sbieħ u waħda ħażina, isna aħna wired moħħna biex jiftakar dik il-biċċa ħażina li ġrat tajjeb, issa daw bil-kontra. It-tfal ma jiffunzjonaw differenti ta' kemm nixtieq niffunzjonaw iktar bħat-tfal. Ara, mhux għalhekk Ġesu qallhom mhux li kien kontu bħat-tfal, fil-verità. Innoċenti, ħażen m'għandhomx, dak li għandhom ġo fiħħa jesprimuh. U naħseb li l-approach tagħhom il-perception lej il-ħajja kompletament differenti huma jafu jgħixu l-preżent. Iva, ikun hemm tfal ukoll li jinkwitaw ta' ġifieri għax it-tfal jafu jaħbu, jafu jinkwitaw, jafu jfittxu, intelligenti ħafna u jafu ma jurux biex ma jinkwetawx il-ġenituri tagħhom. Wow. Iva, ħafna. Biex ma jinkwetawx. Iva, ikollna l-maġġoranza ta' tfal ma jkunux ridu jinkwetaw il-ġenituri tagħhom. X'responsabilità. Iva, nara ħafna fit-tfal jiena u għalhekk huma kreaturi meraviljużi jiena li tfal li ikunu f'dawk il-momenti ma jridux jinkwetaw il-ġenituri tagħhom. Allura naħseb min jaf x'ikun għaddej minn dak il-moħħ ċkejken imma l-lum il-ġurnata nirrealizzaw 20 sena kemm huma intelligenti tfal, ħafna, iktar milli naħsbu aħna. Kieku tgħidli x'tieħu inti minn dan ix-xogħol li tagħmel? X'tieħu miegħek? Ħafna mħabba tieħu miegħek. U dik l-ewwel ħaġa u t-tieni ħaġa hija li ma tieħu xejn for granted kemm aħna xejn u li
kemm noqogħdu nifissaw fuq l-affarijiet. Ħdej daw l-affarijiet, daw is-sitwazzjonijiet, l-ebda problema kbira. Kollox huwa challenge fil-ħajja, sewwa, għax inti ma jkollokx aptit. L-affarijiet challenging mhumiex sbieħ, u jaf ikun hemm problemi li jtuna daqsxejn kedda, imma dawk huma challenges huma hurdles li taqbiżhom. Sewwa, ikun challenge li jaf għada pitgħada jagħmilek aħjar. Imma ħdejn dawn huma l-vera problemi. Dawn huma challenges ta' vera. Meta inti taffaċċi ġifieri tara nies ta' 30 sena, 40, ikunu għaddejjin mill-mart, il-familja kollha titkisser dak il-momenti, kulħadd tarhom jinkwitaw, ikollhom it-tfal iż-żgħar xorta. Ġifieri inti ta' kull età naraw il-ġurnata Puttinu fetaq fuq mhux fuq it-tfal biss, imxejna fuq il-kbar ukoll. Imma tara is-sapport u l-imħabba li jagħtu l-familja lil xulxin. U dik hija xi ħaġa meraviljuża kif jingħaqad il-poplu wkoll biex jgħin il dawn in-nies li narawha wkoll fil-maratoni li nagħmlu f'ta' Puttinu, ġifieri hija xi ħaġa kbira jien għalija li nistgħu niġġieldu fuq kollox imma meta naraw persuna li għandha bżonn l-għajnuna. U għalhekk ngħidlek l-ewwel ħaġa imħabba biss. Eħew li ma nieħdu xejn for granted dawk it-tnejn. Fil-fatt kellimna fuq għaddi tal-poplu Malti fejn ngħixu f'sitwazzjoni, f'żmien fejn dejjem ngħidu kif il-bniedem sar individwalist ħafna u egoist, però tkellimna fuqha li il-Maltin speċjalment meta jkun hemm ġbir u da mhux ġbir ta' Puttinu jkun hemm ħafna differenti, però intkom dejjem meta jkun hemm ġbir dejjem jirrispondu l-Maltin. Il-ġenerożità fil-fatt iktar quddiem nitkellmu naqra il-flus li tiġbru il-ġid kollu li qegħdin tagħmlu b'daw il-flus li qed tiġbru. Dr. Calvania, meta rak fil-bidu, meta inti feġġejt fil-Wonderland. Kata diż daħaru. 21 kelli. 21. Kien ħares lejk u x'kien qallhom. Ma niftakarx da. Ma niftakar. Qallhom din ibżaw għalija. Ija, se niftakar. Le, kenna relationship sabiħa ħafna, ġifiri ma' Dr. Calvania, u għalek nimissjaw trementux. Għax li Dr. Calvania kellu wkoll dik il-passjoni li jgħin lil dawn it-tfal u lil ġenituri. Infatti, il-ġenituri jimmissjaw trement u anka tfal li inti għandek tabib li jirrispondi bil-lejl. U jirrabja jek ma jċemplulux anka fis-setejta bil-lejl, hija xi ħaġa li ma dik isiba komuni u ġifiri u kien hemmhekk għal dak li jkunu, ġifiri kien miftuħ anka meta aħna nkunu ikollna xi ħolma strabba biex inkunu nridu nagħmlu xi proġett, kien jissapportjana għax kien iberrikom daw l-affarijiet. U għalhekk nimbissjaw ġifiri l-barka tiegħu. Il-point of reference tiegħu spiċċaw li inti għandek xi ħadd fuq min iddur. U dik spiċċat. Imma naħseb waħda mill-affarijiet aħna għadhom jiġu sal-lum. Ġenituri, darba kellna bqajt mistaġba, qalt li jien aċċettajt li ġralu t-tifel, qalt li però ma aċċettajtx li mid-Dr. Calvania. Ġifieri daqshekk ħassewh, daqshekk kienet b'saħħitha li għalihom kelma minn tiegħu kienet isserħilhom qalbhom u jorqdu bil-lejl. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew Amrita, il-post magħruf għall-kura tas-saqajn. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Jiena li dawnu ma' nies superhuman, speċjali, ikunu nies bħaleku
finalment. U le, għaw ħafna nies qalbhom tajba, ta' ġifieri u Puttinu missejna ħafna minnhom, kieku ma konniex nagħmlu li għamilna, għaliex finalment il-proġetti li nagħmlu u l-affarijiet li nagħmlu għal dawn in-nies irridu ħafna għajnuna minn ħafna nies. U tul is-snin iltqajna ma' ħafna nies b'talenti li lesti joffru l-affarijiet u servizz tagħhom b'xejn. Tajna ma' ħafna sponsors u dawn ifissru li huma nies li jridu jagħtu u jridu jaraw l-ħaddieħor aħjar. Ġifieri għaw Malta nista' niggarantilek jiena li Puttinu rajna id-differenza kompletament ta' nies li mhumiex egoisti. Fil-fatt inti għat li ċertu affarijiet bħal ġieli anke fil-wirt iħallulkom. Iva. Wow. Kombinazzjoni sibt li għadda kif ħallina raġel li ħalla l-wirt kollu għal Puttinu. U dawk l-ewwel ħaġa għamlu ġest verament sabiħ. Li tara tal-familja tagħhom jaċċettaw jiġu bil-ferħ jgħidulek huma wkoll. Dik hija xi ħaġa sabiħa wkoll kbira, iva. U aħna mbagħad in return ukoll insemmu wieħed mill-appartamenti li qed nagħmlu fiċ-ċentru ta' Londra ħansemmu għal dawn in-nies li jkunu għamlu xi ħaġa kbira x'naħseb li għandhom jibqgħu infakrin. Xi ħadd ieħor ħalla wkoll il-wirt tal-Puttinu u llum il-ġurnata huma charity shops ta' Puttinu. Iva, charity li qegħdin il-Awra, il-Knisja tal-Awra. U dawk kienu żewġ garaxxijiet parti mill-wirt. U kulħadd għalilna ikrihom jew bieħhom u aħna qegħdin le rridu nagħmlu xi ħaġa li dar raġel Mario Farrugia kien jismu jibqa' mfakkar u xi ħares lejna mill-ġenna jgħid ara x'inhu jsir bil-affarijiet u bil-proprjetà li kelli jiena. U jibqa' jsir il-ġid u jibqa' mfakkar ukoll. Hija xi ħaġa naħseb imħabbi kbar minn hekk għalhekk qedlek Puttinu hija kelma waħda mħabba. Inti kemm ilu li ħallina Dr. Calvania, mbagħad iddeċidejt tmur full time. Iva. Għax qabel kont immexxi l-ward, imma mbagħad minn Dr. Calvania ħassejt l-ewwel ħaġa Puttinu beda jikber ħafna u naħseb kien il-mument li noħroġ full time fuq Puttinu. U Puttinu kompla jikber għax mbagħad sibna l-proġett ukoll li qed nagħmlu bħalissa u naħseb kienet blessing ukoll li kien il-mument li kien il-moment li noħroġ. Għax fil-fatt f'xi ftit ftit ġimgħat ilu, anke xhur ilu, kien hemm headlines li ma kienx hemm biżejjed spazju għan-nies li kellhom bżonn fejn joqogħdu l-Ingilterra. Però kif tħossok meta tixtieq tgħin u ma tistgħux għax għalissa għandkom il-proġetti. Nippanikja ftit, eżatt kif ikollna. Ftitu. Nippanikja. Ġi kultant anke nqum bil-lejl newden kif se nagħmlu. Imma mbagħad b'xi mod jew ieħor jirnexxielna nsibu way. Imma daw l-aħħar 3 snin speċjalment saret daqsxejn challenging bl-appartamenti li għandna għalkemm għandna 26 appartament available, imma r-rata vera żdiedet. Bej 60 u 90 pazjent kull xahar qed ikollhom jitilgħu l-Ingilterra l-kura. 60 u 90 pazjent fix-xahar. Allura mhumiex biżejjed u dik kienet ir-raġuni għal xiex ħassejna l-bżonn għal iktar akkomodazzjoni. Għaliex mhux ir-rata biżdiedet mill-COVID law l-Ingilterra ir-rata ta' kemm tikri appartament u l-akkomodazzjoni triplat. Illum il-ġurnata f'Satin fejn qegħdin aħna appartament jitolbuhom xi 4,000 sterlina fix-xahar. Fix-xahar. U fiċ-ċentru ta' Londra jitolbuhom 7 jew 8,000 sterlina fix-xahar. Li jiena bdejt ngħid imma dawn meċ ifittxu tajjeb naħseb meta jiġu jgħidulna l-pazjenti għax hekk ngħidulhom isma' m'għandniex appartament. Titfittex. Iridu jfittxu u jiġu lura u jiġu ppanikjati. Mhux hekk. U ma tihomx tort imma mbagħad tħalt infittex jiena. U lallu, f'saltu wieħed splodew, ġifri daw minn mindu ħarġu mill-Brexit, ġifri kien hemm il-Brexit u minn żmien il-COVID law, il-prezzijiet splodew tal-kiri l-Ingilterra. U ma għandna ġen kbir biex illestu dan il-proġett. Inti fil-fatt mela ħan nitkellmu fuq dan il-proġett, mela intkom għandkom Martin Court qiegħed f'Sutton, u ġvera, fejn hemmhekk minn 3 appartamenti li xtrajtuhom fit-2010 daw imnexxilkom
minn tlieta iġibuhom. Ija, xtrajna l-blokka kollha. Ġifri, għax aħna peress li bdejna fuq it-tfal. Edna, sibna daw 3 appartamenti, kienu ground floor u edna u fuq it-tfal, ir-rata ta' kemm jitilgħu tfal morda bil-cancer, tinsiex, right? Edna biżejjed dawn. 3 kienu biżejjed iva. U bdejna xtrajna lilhom. Ġifri ħadna loan dak iż-żmien għal 10 snin u ħallasnihom fi 3 snin. Però mbagħad bdew ġejjin tfal oħrajn li m'għandhomx cancer u kienu jgħidulna l-ġenituri tagħhom mhux xorta dejjem minn dbatija u għandhom raġun. U mbagħad bdejna ftit ngħinu iktar nies. Ma mbagħad bdejna realizzaw li min għandu 30 u għandu żewġ titfal żgħar u min għandu 40 ma tgħinux kif tista' jkollhom 28, 24. Issa bħalissa eżempju għandna żewġ żgħażagħ fl-appartamenti li għandhom 24. Għandna ieħor għandu 28. Ma tgħinhomx dawk. Ma konniex nafu l-rata. Dak iż-żmien ir-rata kienet 30, 40 fix-xahar. Illum jisar triplat il-popolazzjoni ġifieri ta' nies li qegħdin isifru. Għax il-mart qed jiżdied. Jiena naħseb li mhux għax qed jiżdied hemm iżjed kura li hija available għal pazjenti qed naqbdu l-mart minn qabel. Jiġifieri it-tobba hemm iżjed kura, l-kura żdiedet. Qed naqbdu l-mart qabel, qed nibagħtuhom iżjed qabel, il-pazjenti qegħdin ifiequ iżjed. Naħseb li r-rata ta' suċċess hija ikbar. U dak li jkun naħseb għandu iżjed ċansi fiequ. U dik hija raġuni għal xiex għandna bżonn nagħmlu iżjed awareness ta' bniedem għandu bżonn jieħu ħsieb iżjed saħħtu jmur jiċċekkji iżjed għaliex hemm ħafna kura available. Iktar screening. Iva. Mela, għandkom 8 appartamenti, u mbagħad xtrajtu dar li semmejtuha Puttino House. Iva. U ġvera. U dik. Kienna bżonn iżjed appartamenti, ġifieri b'kollox. My God. L-ewwel dik il-blokka ta' Martin Court għandna 8, mbagħad din għajnija ġejna bnejnija u għandna 12 l-appartament. Dak b'kollox 20 u nikru 6 oħra. Dak 26 b'kollox. Però għandkom l-aħħar dar li għat ġo Londra. Ġo ċentru ta' Londra 10 minuti bil-mixi minn Russell Square. Li ġew kontratturi kbar għaw Malta fuqkom u saqsewkom. Iva. Li għallulna double force minn dak. Ara, wieħed mill-kontratturi sewa ġie u tagħna 20,000. Eżatt kif xtrajnija. Għallilna għaliex jiena taf kemm ilni tilgħu nieżel l-Ingilterra u binja bħal dik ma rnexxilix insiba. Kif sibtuha? Wieħed ieħor naħseb mill-mirakli jew. Int? Għax ara kien żmien il-COVID u taf inti fil-COVID għalaq kulħadd. Ġifieri l-hotels ma kienux qed jiffunzjonaw u din kienet guest house tal-ħaddiema tal-hotel. Allura dak iż-żmien peress li kulħadd id-dar, fimni domna daqsxejn magħluqin, il-COVID damet daqsxejn għaddejja u kienu maqbudin bil-flus. U tefgħu din il-proprjetà għal-beħ u kombinazzjoni wkoll, ġifieri li ma kienet kombinazzjoni xejn għax sibni aħna. Għax ngħidu ħafna l-kelma kombinazzjoni llum. U kienet tiswa ħafna iżjed milli xtrajnija, ma għalulna daw maqbudin bil-flus. Fil-verità xtraj tal-buk kienu qed jitolbu xi 16 million tagħha u rnexxina nixtruha 8.9 million. Nofs. Prattikament kważi nofs. Il-peritri demiko li għaw Malta għallilna tanti tajba del-binja għallilna li jekk jitolbukom 2 miljoni oħra u koll ixtruha. Wow. U dat murinti ġifiri u tamil id-deals. Laqas nemmen jena xikultant li morru aħna. Xikultant meta konu l-Ingilterra rinni nejdlu, imma possibli din, aħna xtrajnija ta' Puttino, nis li aħna nerżiz u ma nifmux. Imma naħseb li Alla jinqeda b'kulħadd u jinqeda b'Mosè li kienet temtem. Ħelwa. Jinqeda b'żewġ kmin. Jien naħseb meta twilit inti u l-mami ddeċidiet tik l-isem ta' Angel, naħseb tatek iżejda fuq wara, naħseb Angel kella tiġi. Le, fil-verità. Il-papa fuq l-ID card Angel kitibni ġifri il-ktuba. Tara? Leva. Jiena twilit l-għada ta' Saint Valentine's. U l-mami għalt li mux l-Angel li rajt bik, għalt li l-istile.
Ma naqwa li jem fuq. Ma fil-verità msemmija għandna n-nu tiegħi għax kien miet, kien jismu Angelo. Ma l-mami għaltlu l-papa għaltlu jekk ikolli tifla nsemmi Angel, għaltlu ma jekk ikolli tifel mhux se nsemmi Angelo. U Angel l-Angelo qed tagħmel ħafna mirakli għax dan il-binja li xtrajtu ġol Ingilterra. Di li ħassemmu għal Dr. Calvania? Iva, din il-binja bix-xira nsemmu għalih. Naħseb din kienet l-iktar bilja, Dr. Calvania kellu entużjażmu għaliha. Kien iċemplilna u jintaqa' magħna ħafna drabi, ġifri kien isaqsina fiex wasalna, miskin qatt ma kellu ċans l-opportunità jara, għaliex meta ġejna biex niffirmaw biex nixtruha, kellna niffirmaw online. Okay. Għaliex kien żmien il-COVID meta xtrajnija. U għandi dispjaċir li qatt mara, ma ħansemmu għalih, ġifieri bix-xira. U din hija l-binja fej kull appartament ġo fiha ħassemmuha għal xi ħadd li għamel kontribut kbir ġifieri għal dawn l-appartamenti. It's a beautiful gesture. Naħseb li dak li jkun qiegħed jemmen fih dawn il-proġett, naħseb ikun qed jagħmel xi ħaġa kbira ħafna u għandu jibqa' mfakkar li sem dak mhux biex tidher ġifieri jien ma nemminx li hemm xi ħadd hemm barra li jagħti biex jidher għax fil-verità huma mumenti żgħar fejn inti jittella ismek u fil-verità u daqshekk, imma dak li jkun qed jagħmilha għax vera jemmen fiha. Imma hija xi ħaġa sabiħa li dak li jkun tonorah u turih gratitudni u fl-aħħar mill-aħħar ħadd ieħor jitħajjar. Għandik eżempju żgħir, b'affarijiet li jitħajru n-nies. Eżempju, illum il-ġurnata daħlet id-drawa li min jagħmel il-birthday tiegħu jagħmel xi birthday party. Flok tirċievi rigali inti. Iva. Tiddeċiedi ma titlobx rigali lin-nies tgħidilhom isma' il-flus li kont se fuq fir-rigal. Ħantihom. Għamilhom ċekk lil puttinu eżempju. U dik daħlet ukoll. Allura dak li jkun jiġi jieħu pjaċir jippreżenta l-flus il-puttinu, naħdulu rigal, ngħidulu happy birthday fuq il-Facebook. U ħafna nies jisiru jafu b'dak il-ġest u jitħajru. U naħseb li hija xi ħaġa sabiħa llum ġurnata daħlet id-drawa bħal ta' souvenirs eżempju tat-tiġijiet. Eżatt, dik ukoll kienet bdiet minn xi ħaġa żgħira li kien hemm xi ħadd li qal nisma' jiena nixtieq li minflok souvenirs nagħmel ġest lil puttinu. Il-flus li kont se fuq fis-souvenirs intihom lilkom. U bdejna nagħtu l-bookmarks. Daw affarijiet. U minn dawn l-affarijiet żgħar intkom jirnexxielkom tixtru binja ta' kważi 9 miljuni li llum il-ġurnata int irnexxielek kellek board meeting jew ma nafx kellek biex iżidu sular ieħor. Dik kienet taqtija ta' u Reni għat li tħallik tidħol waħdek. Għax kien qata qalbu, għalli jibba niflaħx iżjed. Ma jkollu donuts u minn flok. Għax, kienet iebsa u inti titkun responsabli bil-flus li jattituna n-nies. U inti biex jirnexxilek iġġib sular ieħor, inti orrajt ħażit il-valur tal-binja. Imma jekk ma jirnexxilek xi ġibu mbagħad, inti tkun responsabli l-infaqt ħafna flus. Ġifiri dik ir-responsabilità konna nħossuha ħafna li jekk ma jirnexxilniex. Ifimni, orajt kon qed nagħmlu l-almu tagħna. Xorta ikun ikolkom l-appartamenti imma sular ieħor. Inħossu inti meta tkun qed tagħmel xi ħaġa d-dar tiegħek. Mhux għal kull 1 cent tkun responsabbli għalih. U aħna kien ħossuna fuq l-appartamenti u fuq l-affarijiet li nagħmlu għal puttinu li jekk inti bniedem dik ix-xieħa li qiegħda d-dar tagħtek 20 euros, dawk 20 euros se timmassimizza il-valur tagħha. Għaliex dak li jkun taħk id-donazzjoni minn qalbu. Għax ikun hemmen fih il-proġett u li qed jagħmel ħafna ġid. Allura dik ir-responsabilità naħseb qiegħda ftit fuq darna u jien kont ninkwieta wkoll imma bqajt pożittiva iżjed. Fil-fatt meta aċċettaw x'qalu. Meta aċċettaw it-tim, għax għandna tim l-Ingilterra, għandna tim kbir għaliex fiċ-ċentru ta' Londra huma għall-affarijiet milli huma f'satin biex iġġib l-affarijiet. Hemmhekk il-kunsill huwa qiebes ħafna, għamilna sena u nofs nitħabtu biex ġibnieh dan imbirek permess. U meta iddeċidejna wara li xtrajnija, għax l-avukat qalilna ara ma jfettlilkomx,
tgħidulhom li beħsiebkom tapplikaw għal solar ieħor. Meta xrajtu. L-ewwel nixtruha u mbagħad naraw. U mbagħad naraw. X'inednilhom eża kif xtrajni għal ħanibnu solar ieħor. L-ewwel ħaġa t-tim qalulna intom imġinen qatt mu sejtuna permess, qalulna f'dit triq fejn xtrajtu intom qatt ma ħareġ permess wieħed issa. Wow. Allura ġifieri intom ejja nsibu x'imkien ieħor qalulna. Nibdew nsibu fl-erja tal-madwar forsi nixtru blokka oħra żgħira biex tikkumplementa. Allura ma biex nonfqu l-flus għal solar ieħor naqra qiebsa. Però l-istess tara l-Alla jaħdem u b'miraklu ieħor sewwa kellna tifel li ġie diagnosed b'leukemia ġol-ward kien għadu jidħol l-ewwel ġurnata u taf inti tmur tapproċċja l-ġenituri tkellimhom u dal-missier għalilna jiena qiegħed fil-proprjetà u għandi kuntatt l-Ingilterra. U jinetlu, mela, inti tkun on board u tittejna, nilu għax aħna għandna dal-imbirek permess, u ma nafx fejn se ngħaddu. U kombinazzjoni kien jaf li xi ħadd li vera għandu kuntatt l-Ingilterra, ċempillu dak il-ħin, u anka sal-Parlament tal-Ingilterra tħallna. Jiġifieri, fil-verità, Alla jkun qed jgħinek. Isiru l-mirakli kuljum. Iva, kuljum immissuhom il-mirakli. Ġifieri anka f'affarijiet żgħar, ta' eżempju, jien naf xi ħadd jitalbok xi ħaġa u inti laqqas biss tkun għaddejtlek minn rasek, tibda tgħid imma din kif se nagħmilha? Temmel li ċempel it-telefon inti. U xi ħadd joffrilek dik l-oġġett li tkun qed tfittex. Jien nibda ngħid li rriedi ngħidu ma kieku m'intix tisma' it-telefonat inti, laqqas temmini laqas inti li qed ma' ġenbi. Ġifieri, hija xi ħaġa ngħidilha out of this world jiena daqskemm hekk. Ma nafx, huwa feeling. Jien Anġel qed ħallina bla kliem naħseb. Inħares lejk tagħmel din l-intervista. U nħares fajnejk. U fajnejk hemm tant ferħ. Hemm tant hekk ferħ. U naħseb li nemozzjona ruħi għax vera tagħmlu ġid. Imma tru n-nies, u tru n-nies li għandhom qalbhom ħelwa, li naħseb li l-ferħ jiġi milli inti qed tagħmel differenza fil-ħajja ta' ħaddieħor għax is-sitt xi ħelwa. Għax nimmaġinakom b'daw it-tfal li hija taddiqa kbira. Ija. Però blix kien ħaġa li tfart ferraħhom ta' u l-mirakli li tagħmlu intom. Eżempju fl-office tagħna, fl-imbarazz ta' office li għandna, sewa għandna kabord tal-mirakli ieħor, da tiftħu u dejjem hemm li bit-toys. Allura daw it-tfal jiġu għat-treatment. U għalihom ġo moħħhom ġejjin fil-ward sabiex jieħdu toj. Allura kull darba jieħdu xi ħaġa żgħira u jifirħu. Ġifieri laqas jgħidulna boġġu xi kultant dritt għal ġol kabord. Immeħel li tara dik l-espressjoni f'wiċċhom, tik ferħ u li tkun taf. Eżempju, dil-ġimgħa ġew żewġ koppji ħdejna kienu għadhom kif jinżlu mill-Ingilterra u bdew jibku letteralment għax bdew jgħidu issa li għaddiet nistgħu nħossu relief li għaddiet. Però bdew jgħidu x'int tkun l-Ingilterra tibda ma temminx is-saħħa ta' dawn l-appartamenti kemm huma bżonjużi. Allura rajt Malta dejjem taw id-donazzjoni. Imma x'ħin jaslu l-Ingilterra u verament imissu magħha is-serħan il-moħħ li sibt komunità. Għaliex inti daw l-appartamenti apparti li qed joffru saqaf fuq rashom. Għandek in-nies Maltin madwar. Għandek il-lingwa Maltija, għandek il-kultura Maltija li qed hemmhekk li ma tħossokx waħdek. Għaliex inti qed il-bot mill-familja. U naħseb li meta jiġu. Eżatt, u meta jiġu lura jibqgħu jiltaqgħu eżempju hemm żewġ qassisin vera qed jagħmlu ġid, għandna t-tim ta' Puttino l-Ingilterra li qed jgħinna wkoll biex nirranjaw dawn l-appartamenti ukoll għandhom l-istess imħabba lejn dawn il-pazjenti li qed jagħmlu ħafna ġid ukoll. Però dawn l-qassisin ukoll jisemmuhom ħafna li qed jagħmlu ħafna ġid magħhom u meta jiġu xi darba Malta jkunu jridu jiltaqgħu magħhom ukoll. Kif qed isiru familja, anka dawk il-familji li jkunu jgħixu fl-istess blokka jibqgħu jiltaqgħu. U għax inti m'għandekx kwiet, għandkom proġett ieħor. Din id-dar il-holistic baqanna ftit minuti, però għajdli fuq l-aħħar dal-aħħar proġett li ħatamlu.
toħolmuh. Iva, noħolmuh. Issa l-ewwel inlestu tal-ċentru tal-Londra, tal-Ingilterra. Mbagħad għax aħna qatt m'għandniex premises ta' Puttinu u l-gvern tagħna biċ-ċart. Għandna dil-biċ-ċart għadna rridu nibnuha imma nixtiequ nagħmlu ċentru holistiku fejn daw in-nies nimxu triq kollha magħhom. Speċjalment eżempju min ikun għadda minn xi trauma. Ikollok xejn bereavement fej jisibu lil xurxin, ikollok ambjent sabiħ, nimxu magħhom eżempju l-edukazzjoni ta' tfal. Naħseb li tkun ċentru li jkun daqsxejn il-bot mill-isptar, mhux fl-ambjent. U nifukaw iżjed fuq il-psikoloġija ta' dak li jkun. Għaliex naħseb li l-bniedem ikollu psikoloġikament tranquillità hija nofs il-fejqan. Domanda retorika ma nixtieq nagħlaq biha kif jistgħu jgħinu n-nies. La retorika imma. Ara, in-nies qegħdin jgħinu l-ħin kollu għax nirringrazzjaw l-Alla u lil daw in-nies dejjem jivvintaw attivitajiet għal Puttinu jagħmlu kif qedlek daw il-birthdays, souvenirs, il-ħin kollu ġejjin. U min ikun jixtieq jgħin jista' jidħol fil-Facebook ta' Puttinu, hemm il-kuntatti tagħna u jikkuntattjana. Minn hemmhekk, jiġifieri għandna charity shops ukoll immexxi mill-volontiera, hemm fejn jgħinu. Proset. Grazzi ħafna, Angel. Naf li inti ma tħobbx tidher. Ommi ma xi dwejja. Ux. Qabel nibda xi kien qalbi tħabbat 6-6. Imma rajtu. Issa rajt. Li mbagħad tgħaddi. X'ingħidlek. Grazzi ħafna ta' dak kollu li int u Reni u t-tim kollu ta' Puttinu qegħdin tagħmlu għax ovvjament ta' ġid kbir, nixtieq nirringrazzjak tal-li ġejt hawnhekk. Grazzi lilek. Naqra. Għax kieku ma jkunux nies bħalek u nies tal-medja li taw l-exposure il-Puttinu, aħna ma jkollokx taf inti n-nies hemm barra ma nkunux nistgħu nilħuqhom, allura nirringrazzjak. Mela, għalik għandi fwiħa jisima Djajkin, Bajantorio Bandera, biex jinfuħu, sat idħol fil-uffiċċju ta' Reni, Mela, dik grazzi lil-Taġbix Perfumery, għall-uffiċċju kol forsi, tajjeb għanna għawek a nice candle, grazzi. Nħobbu biex-xabat, scented candle, grazzi għal Valletta Glass u peress li ma tantx ikollok free time, tajjeb, naqra trattament hawnhekk grazzi lil Majoka hemmhekk mur għamel naqra naqra għallejtni Black Label. Naqra me time, Angel. Thank you. X'taħseb? Ħalli t-tifel għajlu inti għamel int, tajjeb, raġel, Reni, ħalluni u murħu pjaċir. Grazzi ħafna, Angel. Grazzi lilek. Grazzi. U nixtieq qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Morgan għal ħwejjeġ, il-Gabby Vella għal makeup u lil Luxonas għas-set. U l-ħerba jalisim, ma ninsewix. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Majoka Spas, Dacia Malta, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Burger King, Ferrara Casa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi.